il-ħbib tiegħi lestew id-dar. U għatħan ixilom xaġa sabiħa d-dar. Għandi il-website. ċaġa kbira, sa? ċaġa kbira. Xaġa kbira, xaġa zaħira, jek. Għatandi wahda fl-uffiċju minnom, sanajdilkom. U dawn insomma lestew id-dar u għatħan ikdbilom, ħana millom isa xaġa tal-ħadit, extensive minn daw li saddu, jek tħallija jem ġuzbiħ. U bil-isem kun jomom, insomma, u d-data ta' parsi ta' meta għamlu l-xismu. U għamilta di, għandi dil-website ta' xejdu l-maw, daw li għamlu bl-affari blidej, artiġana l-Ingilterra, u jgħamlu affari ver oriġinali sbieħ. Diksa, razzi! Not on the, nisanejd, insomma, not on the high street, insomma. U għamilta, insomma. U daw, għamlu l-housewarming, u għada maġiċ xar fuq il-housewarming, u għada maġiċ. Laħed kesħet id-dar, mux bieċajt, laħed kesħet. No, tajjeb, għax ġiri taqbizlek il-pi, imma li jena lo, għabżit li, u tħal tatlu smaġmija, tlu, di għada ma waslitx, tlu għatwaqqani għacċajtu, bla bla bla. Għalli, I think it got lost. Għalli, no problem, għalli, we're gonna send you another one. U tla raġel li u tasal il-ġima ta' wara. Mort. Tisana id-na U tajtilom holiday, emmed, sanu rijele fl-uffiċċju. Imma xkienet, xini? fl-oġġett, xinu? Baw. Di tal-ħadid, dendela, isu sajn biex niftemu. U f'daqqa wahda. Jumej wara reġaġi l-kurjer. U kelli t-tini wahda. U għat naħseb di, hija l-ewwel wahda li ġiet. L-intilfet. U di, mux ċaġer tista' tgħid ħanżomma jiena ġandek isem u kun jom il-familja sieħa. Jaddu jumej, ġiet oħra. Jaddu jumej, ġiet oħra. B'kollox għandi 6 minnhom. Il-kunjom ta' ħaddieħor. Il-kunjom ta' ħaddieħor unusable. Bella, le, għajt li xkunjom. Xkunjom, mużibu l rigal. Jekk għaw xaħ kunjom u paċ. Geri, ħasra la jixid-dar tijeli, għandek wahda. Le, għajt mu eżempju kun xaħadda xejri, għet lu paċ. Jekk għaw xaħ kunjom u paċ jgħidli, għanzi. Imbeħuwam. Ikun jisu naqal paċ, tibat li wahda. Tibat li wahda, jistaj. Ibat wahda l-Claudette. Nissa għandi ġiġ minn nisa santijum, anka għavolju kunu jkunu som il-paċ. Mela, tajba.